Iltqajna ma' Dun Tony Pace fi knisja parrokjali dedikata lil San Pawl ta' Ħalsafi fejn bħalissa qed jaqdi d-dmirijiet tiegħu bħala saċerdot kif jagħmel ukoll fil-parroċċa ta' Ħalloqa. Dan miżżewweġ ma' Joan 31 sena. Kienu żewġ għalliema. Huwa papà ta' tliet ulied, Pauline, Deborah u David li wkoll qabad it-triq bħala reliġjuż mal-moviment missjonarju ta' San Pawl. Bħal missieru qiegħed fil-mixja għas-saċerdozju. Barra dan, Dun Tony huwa wkoll nannu ta' tnejn li huma il-mimmi ta' jnejħ. 10 snin ilu martu Joan ġiet nieqsa. Minn hemm il-qudiem Dun Tony beda jwettaq il-vokazzjoni tiegħu għas-saċerdozju. Fl-okkażjoni ta' jum il-missier tkellem magħna dwar x'differenza jara fl-imħabba tiegħu ta' missier bioloġiku ta' wliedu u dik lejn in-neputijiet. It-tfal tiegħek u n-neputijiet qed ngħid tħobbhom ovvjament u issa mhix kwestjoni li min tħobb l-iktar. Tħobbhom differenti. It-tfal tiegħek hux veru tigwidhom, tikkoreġihom, in-neputijiet għandna tendenza hux veru li infisduhom. Tony Pace għamel snin twal bħala edukatur saħansitra ħareġ xi kotba mirati għat-tfal fil-primarja. Huwa qasam magħna l-ħsibijiet tiegħu dwar l-imħabba ta' missier li ddefinixxiha fi 3 aspetti: dak spiritwali, dak bioloġiku u anke dak legali. Huwa qasam magħna l-ħsibijiet tiegħu dwar l-imħabba spiritwali. Meta kont żgħir fit-tfuliti u żożiti u anke għamilt żmien twilek jiena naħdem fis-soċjetà li waqqaf Dun George il-mużew. U hemmhekk teżerċita dik jgħidu paternità spiritwali. It-tfal għalkemm mhumiex tiegħek tħobbhom mhux veru, tedukhom, tipprova tagħmilhom ċittadini tajbin, tipprova tagħtihom valuri tajbin. Inti tiġi qisek il-missier spiritwali tagħhom. Fid-29 ta' dan ix-xahar Tony Pace se jagħlaq 3 snin Assis. Tkellimna miegħu dwar l-imħabba tiegħu u l-ħajja matrimonjali li kellu u li għadha imnaqxa f'qalbu. Ta' kelli 27 sena, insomma, il-mulej laqqani ma' mara bil-għaqal kien jisimha Joan u iddeċidejna li niffurmaw familja. U kelli 3 tfal, hemmhekk nitkellmu veru fuq paternità bioloġika. Hemm it-tfal ovvjament jkunu parti minnek u inti tagħmel mill-aħjar veru biex tipproteġihom, biex tagħtihom l-edukazzjoni. Dun Tony tkellem fuq San Giuseppe, il-missier putattiv ta' Ġesu li fil-Bibja nsibu li proteġih kemm seta'. U qabbel l-imħabba ta' San Giuseppe ma' mħabba ta' dak il-missier li jkun qed irabbi ulied li ma jkunux bioloġiċi tiegħu imma qed jagħmilha b'impenn u mħabba li ma bħala. Fl-okkażjoni ta' jum il-missier huwa kellu messaġġ skiet għall-missieriet kollha. Jiena nenfasizza ħafna illi min qiegħed jeżerċita xi paternità jikkonċentra kemm jista' jkun fuq id-dmirijiet. Il-missier m'għandux drittijiet biex impoġġiha b'naqra b'mod krudili. Qed niftehmu għandna dmirijiet li ma missierux veru. Tibkilu t-tarbija fis-satejta bil-lejl u jiena għandi dritt nistrieħu, jiena fil-għodu rrid immur għax-xogħol. Ħallina mid-drittijiet aħna biex inrabbu u biex nedukaw irridu nikkonċentraw fuq id-dmirijiet.